Aħna rridu ngħixu f'pajjiż fejn tirrenja l-ġustizzja, fejn il-ġid tal-pajjiż jitqassam b'mod ġust, fejn l-ambjent jiġi mħares u l-ekonomija tkun sostenibbli. Hekk stqarret id-deputat u mexxej tal-Partit Demokratiku Marlene Farrugia meta kienet qed tindirizza id-dimostrazzjoni nazzjonali fil-Belt Valletta. Aħna rridu ngħixu f'pajjiż fejn il-ġustizzja soċjali tirrenja, fejn il-ġid tal-poplu jitqassam fuq kulħadd, fejn l-ambjent jiġi mħares għalu lidna u għalu li tulidna, fejn l-ekonomija tkun waħda sostenibbli, mhux waħda li tagħti l-illużjoni ta' progress u mbagħad meta tasar tindunja li f'4 snin id-dejn nazzjonali żied biljun mingħajr ma saru l-ebda proġetti kapitali. Meta kienet qed tiffoka fuq l-aħħar żviluppi dwar il-kumpanija eGrant, Marlene Farrugia qalet li kieku Muscat kien innoċenti kien jibgħat lill-Pulizija biex immedjatament jissiġillaw il-Bank Pilatus biex l-evidenzi jibqgħu hemmhekk. Kieku il-Prim Ministru u familtu kienu innoċenti, kieku minnu fih kien jibgħat il-Pulizija jissiljaw Pilatus Bank biex l-evidenza tibqa' hemmhekk. Al kontrarju l-Pulizija marru fuq il-post meta l-evidenza kienet diġà l-bot minn pajjiżna. L-aħħar żviluppi fl-iskandlu tal-Panama Papers kienu wkoll fiċ-ċentru ta' diskors tal-ex-chairman tal-Alternattiva Demokratika Michael Briguglio li wkoll indirizza din id-dimostrazzjoni nazzjonali. Huwa saħaq li llum qed ngħixu f'pajjiż korrott fejn dak li suppost qed jipproteġuna qed jitħanżru mal-korrotti. Għandna korruzzjoni li qed tkisser il-fiduċja fl-istituzzjonijiet. Korruzzjoni fejn dawk li suppost qed jipproteġuna qegħdin jitħanżru mal-korrotti. Michael Briguglio kellu kritika qawwija wkoll għan-nuqqas ta' azzjoni tal-Kummissarju tal-Pulizija li għażel li jmur għal fenkata fil-ħin li kienet qed tinġar l-evidenza kollha mill-Bank Pilatus. Għandna kummissarju made in Zimbabwe. Qed naraw allegazzjoni wara l-oħra u x'imur jagħmel imur jieħu fenkata. Filwaqt li appella r-riżenja ta' Joseph Muscat, Michael Briguglio saħaq illi twildet koalizzjoni ta' governanza tajba li turi li mhux il-partiti kollha huma xorta, imma li f'dan il-pajjiż jeżistu wkoll politiċi ta' integrità.